Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Emanuel u Marija Aġus. U tieżies illum il-Knisja tagħmel il-festa ta' Diaknu Martri San Lawrenz. Dak il-kelma martri tfisser tagħti xhieda ta' dak li temmen saħansitra bħajtek. Forsi nistgħu nistaqsu x'wassal lil martri biex jagħtu ħajjithom. Kienet xi ħaġa fl-aħħar mumenti? Le eżies. Waslu biex jagħtu ħajjithom għax diġà kull ġurnata ta' ħajjithom kienet għotja totali lill-Alla. U għalhekk waslu biex għamlu dan il-pass erojku li jxerdu demmhom għal Kristu. Jew ħuti eżies aħna wkoll nitolbu bl-interċessjoni ta' San Lawrenz biex fil-ħajja tagħna nagħmlu deċiżjonijiet favur Alla, biex narfu nqimuh, biex narfu natuh il-ħin tagħna, il-ħajja tagħna. Jew għalhekk ħuti nitolbu maħfra għan-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int ħeġġiġ bimħabtek li San Lawrenz għaddej kbir u fidil tal-Knisja li kiseb il-glorja bil-martirju. Għamel li nozzu dak li huwa ħabb u nimxu fuq it-talim li tagħna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalim it-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korentin. Ħuti, jien dan inejt min jiżra ftit jaħsad ftit u min jiżra ħafna jaħsad ħafna. Kull wieħed għandu jagħti skont ma jidirlu hu min rajħ, mhux fuq il-qalb jew bil-fors, għax Alla jħobb lil min jagħti bil-ferħ. Alla imbagħad għandu l-ħila ifawwarkom kull xorta ta' barka, hekk li dejjem u f'kollox ikolkom kull ma hu biżżejjed għalikom u jibqalkom ukoll għal kull opra tajba. Bħalma hu miktub huwa qassam bil-qotra u ta' l-ifkar, il-ġustizzja tiegħu tibqa' għal dejjem. Dak li lil min jiżra jagħtih iż-żerrija u l-ħobb sal-ikel jagħti u jkattar iż-żerrija lilkom ukoll u jżid il-frott tal-ġustizzja tagħkom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej li jitaxxak ħafna bil-kmandamenti tiegħu. Setan fuq l-art ikun nislu, nisel it-tajbin ikun imbierek flimkien. Ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef li jmexxi ħwejġu bir-rekka għax il-bniedem ġust qatt ma jitfixkel għal dejjem tibqa' it-tifkira tiegħu flimkien. Ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Xejn ma jibża minn aħbar ħażina, qalbu qawwija bit-tama tal-mulej. Qalbu qawwija m'għandux mniex jibża sa ma jara imxejjen il-għadu tiegħu flimkien. Ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Iqassam u jagħti l-fokra għal dejjem tibqa' il-ġustizzja tiegħu. Rasu merfuwa bil-ġeħ flimkien. Ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Alleluja, alleluja,
Alleluja. Min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam, imma jkollu id-dawl tal-ħajja jgħid il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tassew ngħidilkom, jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, tibqa' weħidha, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Min iħobb lil ħajtu jitlifha, imma min jobgħod lil ħajtu f'din id-dinja iħarisha għal ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini u għandu jimxi warajja, u fejn inkun hemm jien hemm ikunu lkoll il-qaddej tiegħi. Min jaqdi lili lill-Missier jagħtih ġieħ. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-liturġija tal-lum eżies. Il-festa ta' San Lawrenz Djaknu jurina il-karattru ta' dan il-bniedem, ta' kif dan iż-żagħżugħ għex fil-milja tiegħu l-Evanġelju, il-kelma ta' Alla. L-ewwel qabel kollox jekk naqbdu l-ittra ta' San Pawl, l-ewwel qari tal-lum, għandna dik il-frażi jekk sabiħa: huwa qassam bil-kotra u tal il-fqar, il-ġustizzja tiegħu tibqa' l dejjem. Il-koll nafu l-ewwel qabel kollox il-kelma djaknu tfisser għaddej, tilbes il-fardal. U d-djakonat ġej minn Kristu, għax Kristu nnifsu bħajtu ta' ħajtu għalina biex ikun ta' qadi. Danu ġismi li jingħata għalikom, danu demmi imxerret għalikom. U nafu wkoll kif San Ġwan l-Evanġelista ifisser id-don ta' Kristu bħala qaddej fl-Ewkaristija billi aktar milli jagħtina r-rakkont tal-Ewkaristija jagħtina t-tifsira tal-Ewkaristija. Meta jippreżentalna lil Ġesu li jilbes il-fardal ma' qaddu u jinżel minn fuq il-mejda, jitbaxxa u jaħsel saqajn id-dixxiepli tiegħu, anke is-saqajn tat-traditur tiegħu ta' Ġuda. San Lawrenz din għexa għax hu wkoll fittex li jkun verament għaddej fil-Knisja. Fatti nafuha meta ġie mitlub biex iressaqlu l-imperatur quddiem l-imperatur, iressaq il-fidet, l-oġġetti, ir-rikkezzi tal-Knisja, San Lawrenz jiġborlu l-anzjani, il-foqra, il-morda, għax dawn għandhom ikunu it-teżori ta' min jemmen. Ikompli l-istess is-salm: ħieni il-bniedem li jħenn u jislef. Min iħenn, anke l-kelma ħniena u għena u ħieni għandhom l-istess seruq. Trid tkun ħieni, kun bniedem li tħenn, kun bniedem li tgħin. Hemmhekk issib ilena. Irriflettu ftit fuq il-mod li qed ngħixu fl-Ewropa partikolarment. L-għaġġ u l-kilba
għal flus. L-aċ u l-kilba għal poter. U l-poter fejn iwaslek? Mhux biex tħen, mhux biex tislef, mhux biex tgħin, imma biex taħkem, biex tjassar. Ħarsu ftejt lejn il-gwerer li għaddejjin minnhom. Huma kollha frott tal-kilba tal-poter. U għaxaw qegħdin naħdmu b'dan il-mod. Bil-forsi żies ma nesperjenzawx f'ħajjitna ilena, imma ninsabu f'soċjetà ħadd mu kuntent, soċjetà li trid iżjed, soċjetà mimlija rabja. San Lawrenz jgħallimna it-triq ta' kif jiena u jent nista' nsib ilena f'ħajti. Kun bniedem li tħen u issib bniedem ħieni, mimli bil-paċi ta' qalbek. U l-Vanġelu tal-lum il-qofol tiegħu jurina mbagħad għaliex San Lawrenz wasal biex hu wkoll bħal qamħa li tinżera fl-art tmut imma tagħti l-frott. San Lawrenz joffri ħajtu bħal Kristu, għax jekk Kristu offra ħajtu għalina fuq l-artal tal-Kalvarju, San Lawrenz joffri ħajtu għal dak li joffri ħajtu għalih fuq il-gradilja. Isir ħobs ikkonsagrat lill-Alla. Jew nitolbu biex aħna wkoll narfu verament nożżu l-Ewkaristija fil-ħajja tagħna. Narfu nkunu nies ewkaristiċi. U nies ewkaristiċi ma jfissirx biss, ma nixtieqx li niftijem ħażin lanqas, ma jfissirx biss noqgħod nadura l-Ewkaristija, anzi, hemm bżonn ħanuża l-kelma goffa li tiftijem ħażin żgur. Hemm bżonn li naħlu l-ħin quddiem l-Ewkaristija, għax illum hekk jgħidulek jekk jarawk titlob u dak mhux ħella ta' ħin, iva ma jimpurtax. Jiena lest li dak il-ħin naħlih għal dak li nħobb, għal Mulej Ġesu, għal Kristu. U aktar ma jien inkun kapaċi noqgħod quddiem l-Ewkaristija, dawk il-momenti ta' talb lili u lilek jenuni biex jiena wkoll insir qamħa li tingħata lill-oħrajn, biex jiena wkoll fil-ħajja tiegħi insir ħobs maqsum. L-Ewkaristija vera li niċċelebraw twassalna biex inħennu għal xulxin, biex ngħinu lil xulxin, biex ma ndawrux wiċċna il dawk li huma fil-bżonn, biex ma ndawwarx wiċċi lill-anzjan, lill-marit, lil dak li qiegħed ibati. Jalla hekk San Lawrenz ikun għalina tassew iżjies modell fil-ħajja tagħna nisranija. Il-Mulej jħobb lil min jagħti bil-ferħ, imqawwijin bit-talb ta' San Lawrenz li joffra ħajtu għal Mulej nitolbu u ngħidulu ismana Mulej għat-talb tal-martri tiegħek. Ismana Mulej għat-talb tal-martri tiegħek. Nitolbu sabiex il-Knisja tippreżenta ruħha quddiem id-dinja dejjem aktar ħielsa minn kull rabta mal-ġid ta' din l-art. Nitolbu sabiex f'kull pajjiż fid-dinja il-qawwa tal-politikanti isservi biex issir ġustizzja mal-umanità ma' kull bniedem ħajaħdmu biex tieqaf kull gwerra u ssaltan il-paċi u mhux il-mewt u l-miżerja. Nitolbu. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna sabiex huma wkoll bħal San Lawrenz jarfu jilqgħu s-sejħat li l-Mulej jagħmlilhom
u għalih joffru anke ħajjithom fil-qadi tal-Knisja. Nitolbu. Nitolbu għalina l-koll hawnhekk preżenti sabiex bis-sem tagħna f'din l-Ewkaristija nitalmu ngħixu mhux tant għalina nfusna imma għal lej u għal ħutna. Nitolbu. Fiskijiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla intħeġġeġ lil San Lawrenz b'imħabba kbira għalik u għall-aħwa. Kebbes fina l-koll in-nar ta' imħabtek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Missier li jista' kollox. Inresqu quddiemek mulej l-offerti tagħna fil-ferħ tal-festa ta' San Lawrenz fit-tieba tiegħek ilqaħħom u għamel li jkun għalina ta' għajnuna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex San Lawrenz ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu huwa jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art waqt li magħhom intennulek Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewijiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-oli tas-smewijiet. Qaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam taħal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr, taħal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrit għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqaddsom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli, San Lawrenz u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fit-talba tal-missierna li se ngħidu flimkien, l-mulej sejrin nitolbuh u ngħidulu ħobżna ta' kuljum atina llum. L-orrief tal-Knisja jgħalmuna li l-ħobżna ta' kuljum hija l-kelma ta' Alla, hija l-Ewkaristija. Dak huwa il-ħobż li jgħix bih in-nisrani biex imbagħad huwa wkoll jimtela bil-ħniena u jaraf joffri il-ħobżna ta' kuljum lil-fqir, lil minu fil-bżonn. Dan għamlu San Lawrenz, din hija l-missjoni tagħna li aħna nimxu wara Kristu. Ejjew nitolbu għalhekk din il-grazzja u ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Murej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Bdejt kelma waħda, ruħi tkun fejn. If to
nitolbu. Issa li tmajtna bid-don qaddis tiegħek, fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex b'dawn il-misteri li aħna il-qaddejja tiegħek iċċelebrajna fil-festa ta' San Lawrenz ikatrulna il-frott tas-salvazzjoni bi Kristu sjedna. Nkomplu bir-riflessjoni tagħna tal-kwindiċina llum ninsabu fil-11 il-jum nirriflettu fuq id-daħla tal-Verġni Marija fil-glorja tas-sema. O Verġni, ibnek daħlek fil-qaddis tal-qaddisin bħala kandelabru jiddi bil-fjamma qaddisa, ċensier tad-deb mimli nar divin, biqja tal-manna, bastun u twavel miktuba minn Alla bħala l-arka l-qaddisa u l-mejda tal-ħobs tal-ħajja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien, o Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-qaddisa Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Propju brabta ma' Santa Marija nixtieq infakkarkom fil-velja li jissejra hawnhekk fuq it-suntier tas-santwarju lejliet Santa Marija. Ġifieri nhar il-erba li ġejja fit-8 ta' filgħaxija l-isqof imkien ukoll ħajkun hawn preżenti jmexxi l-Qudiesa il-Kardinal Mario Grek u s-saċerdoti ninġabru l-kol fl-imkien fuq it-suntier biex infaħru lill-Alla li Marija imtella l-glorja tas-sema tfakkarna id-destejn tagħna, turina fejn aħna rridu nimxu. U għalhekk din tkun ukoll bħala turija tal-fidi tagħna. Imbagħad wara il-velja, ġifieri il-velja tispiċċa qrib il-10, għall-10:30 jibda hawnhekk fis-santwarju lejl adorazzjoni b'quddiesa oħra f'nofs il-lejl. Imbagħad nhar Santa Marija l-ħamis filgħodu, fil-5:30 ta' filgħodu jibda pellegrinaġġ għal fuq il-għolja ta' Ammar fejn imbagħad qrib is-6:15 ikun hemm quddiesa hemm fuq il-għolja. Il-quddies nhar Santa Marija ikun f'dawn il-ħinijiet hawnhekk fis-santwarju. Fit-8:30, fil-10, fil-11:15, imbagħad quddiesa oħra fil-5 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.